siġil tal-qdusija tiegħu il-Papa Clement XIII f'Settembru tal-1768. Għalhekk il-Knisja tal-Patroċinju saret l-ewwel Knisja Awċija li ġiet mollija d-dinjità ta' Bażilika Minuri. Ta' min jgħid li din il-Knisja servit ukoll bħala viċi parroċċja residenti tal-Asri mill-15 ta' Ottubru 1872 sa' 16 ta' Diċembru 1921. Il-faċċata tal-Knisja hija sabiħa ħafna, hija maqsuma fuq żewġ solari u fil-parti t'isfel 4 pilastri ta' stil doriku jerfgħu l-entablatura. Fuq il-bib prinċipali tal-Knisja naraw pediment segmentali. Fuq dan hemm marma li ġiet imħassra fi żmien il-Franċiżi. Fin-naħa ta' fuq hemm tieqa tonda li tagħti id-dawl lill-ġewwieni tal-Knisja. Il-biċċa ta' fuq għandha żewġ tiġnieb ta' stil vinjola jew kurvi għal vojt li jingħaqdu ma' żewġ piramidi fit-tarf. Fuq nett hemm frontispizju jew pediment triangolari li fuqu sa ftit ta' stinilu kien hemm salib bażilikali bit-tlistrixxi mimduda. Mal-faċċata dan il-Knisja insibu graffitt marittimu. Hija interessanti ħafna li dawn huma forma ta' ex voto. Bħal dawn insibu fuq divers faċċati ta' knies Maltin l-iktar dawk devoti, fost dawn insibu waħda li fiha ħafna li tinsab ġewwa l-Mosta il-Knisja ta' San Pawl ta' Qlejja. Il-Knisja għandha tsuntir spazzjuż qudiema kif ukoll żewġ kampnari sempliċi wieħed fuq kull naħa. It-tieni kampnar, dak tal-lemin, kien ittella f'Lulju tal-2004. Fuq wara, il-Knisja għandha kompla sempliċi mingħajr lanterna. Fuq nata wara hemm ukoll sagristija mdaqsa. Fit-trejqa li twaslek għall-Knisja nsibu salib tal-ġebel fuq kolonna li kien ittella fl-1836. Min ġewwa l-Knisja hija mdaqsa u sabiħa ħafna. L-altar maġġur huwa magħmul minn alabastru prezzjuż li kien inġieb mis-Satrija fiż-żebbuġ Għawdex. Dan l-artal kien ġie konsagrat mill-Isqof Labini fl-1789. Il-Knisja għandha ammont ta' kwadri sbieħ, imma bla dubju jispikka dak li nsibu fuq l-altar prinċipali li juri Marija Santissima imdawra bl-anġli u tidher ukoll qed tagħti kenn lil devot tagħha mix-xitan taħt il-mantar tagħha. Dan jirrappreżenta t-titlu Marjan tal-Patroċinju. Dan ix-xogħol sabiħ tal-arti kif diġà semmejna sar mill-artist magħruf Francesco Zara fl-1739. Fuq dan il-kwadru nsibu iskrizzjoni li tgħid taħt il-man tiegħek niskennu Om Qaddisa Talla. Fuq l-altar ewlieni wieħed isib ukoll 4 kwadri oħra. L-isbaħ wieħed minnhom ta' artist mhux magħruf li tpitter fl-1731 juri l-ġisemmijiet ta' Ġesu Kristu jitniżżel mis-salib. Il-kwadri l-oħra li nsibu huma tal-Rusija tal-Madonna, ta' San Michel Arkanġlu u ta' Santa Teresa ta' Avila. Il-Knisja għandha żewġ artali oħra, l-artal tal-lemin juri lil San Pawl u għalkemm mhux magħruf minn Pittru hawn min jattribwih lill-iskola ta' Zara. Taħt dan il-kwadru nsibu sottokwadru ta' San Pawl Eremita li kien jgħix fid-deżert fi żmien San Anton Abbati. Il-kwadru fuq l-artal tan-naħa tax-xelluk juri lil San Giuseppe u kien tpitter fl-1971 bil-pittur Awċi Pawlu Camilli Recalchi. Fil-Knisja nsibu żewġ kwadri oħra, wieħed juri lil San Bassjan u l-ieħor lil Santu Rokku. Fil-Knisja hemm ukoll 7 kwadri tal-Via Sagra. Din il-Knisja kellha x-xorti li apparti Dun Tumas li bena l-Knisja darbtej kif ukoll ġab it-titlu ta' Bażilika l-ewwel Bażilika Awċija kif għadna hawnhekk ukoll serva bħala rettur Monsinjur Giuseppe Zammit. Dan servi bħala rettur ta' din il-Knisja għal iktar minn 40 sena u matul iż-żmien li kien serva bħala rettur din il-Knisja nista' ngħidu żamma fl-aħjar kundizzjoni possibbli għamel ħafna xogħol ta' restawr għamel ukoll l-istatwa l-ġdida u kien essenzjali biex il-Knisja narawha kif qed narawha llum. Fil-Knisja tal-Patroċinju nsibu wkoll statwa sabiħa tal-Madonna ta' Fatima li kienet ingħatat mill-familja Xwiereb mill-Belt Valletta. Ma jistax jonqos insibu statwa tal-Madonna tal-Patroċinju li tintrama fil-jiem tal-festa. Din hija xogħol l-artist Michael Camilli Recalchi. Ta' min isemmu wkoll li fiha nsibu l-ampir tal-fidda mill-isbaħ li jiddendel quddiem l-altar prinċipali fil-jiem tal-festa tal-Madonna tal-Patroċinju. Dan il-lampir kien sar fl-1740. Il-Knisja tkun miftuħa l-quddies regolarment u l-festa tal-Madonna tal-Patroċinju tiġi ċelebrata fit-2 ta' Ottubru fejn minkejja l-maltemp li kultant jagħmel
Ħafna uċi minn kull naħa tal-gżira jmorru biex jagħtu qima lil Madonna taħt dan it-titlu. Il-Maltiji ma joqsux ukoll u l-Baħar Qawwi ma jaqtalhomx qalbhom biex jaqsmu sa' Għawdex u jżuru dan it-tempju verament sabiħ. Il-Knisja tinsab f'kundizzjoni tajba ħafna ta' isir fiha qudies regolarment u f'Ottubru għadha ssir il-festa tal-Madonna tal-Patroċinju. From mattresses that whisper to pains that gleam in the bedroom where serenity streams, bonds, clever designs in kitchens and homes. Bonds, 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 bonds. Inaqdu magħna għar-raba' edizzjoni tal-Maple 5K Run kif ukoll walk ġewwa x-Xajra Promenade mis-7:30 il-qudiem. Narawkom. M'hemm l-ebda spejjeż meta tagħmel pagament bil-My APS app u Internet Banking f'Malta, fl-Unjoni Ewropea u xi pajjiżi oħra. APS Bank. Miegħek kuljum. Eastine, love your skin. Ġejt Sant'Allira. ħanna rassensi kitchenware, home decor, stationery, parties, toys, laundry, tal-lira. Always worth it. Nenu the Artisan Baker. Signori, nsemmilkom jiena Glenn Falzon, mija il-kollega Pola, kif inti Pola? Jena da sew inti? Mhux ħażin, grazzi. U nisperaw li kull meta isegwina jinsab sew illum l-aħħar ġurnata tal-ġimgħa. Programm ieħor illum il-ġimgħa, elezzjoni 2026 u bħas-soltu ħanisimgħu mingħand il-kollega ieħor Sejver Balzan illi ħamel reżumi qasir tal-ġara matul il-ġurnata. Sejver fidejk. Grazzi Glenn, grazzi Pola. Ovvjament qed tisimgħu ħafna proposti u ma ntikomx tort jekk ma tkunux tafu eżattament x'jgħidu l-proposti u forsi raġuni valida għalfejn nistennew bil-ħerqa li konna l-manifesti u l-programm elettorali tal-partiti biex nifhmu eżattament min qed jgħid xiex u x'qed nipproponu u x'qed jipproponu. Imma naraw x'qalu l-bieraħ filgħaxija il-mexxejja politiċi.
Robert Abela kien il-mellieħa. Ovvjament, hemmhekk rrid jieħu l-opportunità jitkellem dwar suġġett partikolari. U hemmhekk kienet jimmira lejn is-self-employed. Ovvjament għamel proposti għas self-employed. Fost dawn il-proposti, ovvjament, hemm affarijiet marbutin ma' tax credits, affarijiet oħra li jinċentivaw is-self-employed. Hemm ukoll xi ħaġa interessanti li hemm il-proposta li anzjani li jkunu ovvjament ta' ċertu età li jkunu se jixtru proprjetà, ħafna anzjani ovvjament ibijaw id-djar tagħhom biex ikollhom proprjetà iżgħar, jiġu konsidrati bħala first time buyers. Ovvjament bħal huma first time buyers ikollhom ċertu vantaġġi meta jiġu biex jevitaw, mhux jevitaw skont il-liġi it-taxxa tal-boll. Alex Borch kien iż-żejtun. U hemmhekk iż-żejtun il-kelma bħalissa f'kull attività hija kif nistgħu nifrankaw flus għal minijiet fin-negozju, fil-familji. U hemmhekk iffoka fuq l-għaqdiet volontarji. Iffoka fuq l-għaqdiet volontarji, l-NGOs, u qal li daw se jkollhom jekk ikollu l-fiduċja tan-nies rifużjoni tat-taxxa tal-vet. Ġifieri ma jħallsux vet. U anka affarijiet oħra li jkollhom vantaġġi fl-operat tagħhom fil-affarijiet meta jużaw ċerti servizzi. Ovvjament, segmenti ieħor importanti li qed jippruvaw il-partiti politiċi ewlenin ovvjament jolqtu. U ovvjament jolqtu biex mhux biex jimpressjonawhom, imma biex iħajruhom biex jikkonsidraw l-aġenda politika tal-partit tagħhom. Dalgħodu omna u passoltu ikonna l-attivitajiet politiċi taż-żewġ mexxejja. Nibdew b'Alex Borch. Alex Borch ħareġ biktar inċentivi fiskali. Ħafna inċentivi fiskali hemm daqsxejn overlap bejn żewġ partiti, ġifieri għalhekk qedtilkom meta jħorġu il-manifesti u l-programmi elettorali, jekk intom għadkom ma ddeċidejtux se tagħmlu, araw il-manifesti u araw di tolqotni, di ma tolqotnix. Imma ovvjament raġunijiet oħra għal fejn nies jivvotaw għal partit jew ieħor. Imma fost l-affarijiet li qal li għal dawk il-kumpaniji magħrufin bħala micro enterprises, jiġifieri ikollhom turnover ta' ċertu ċifra, it-taxxa l-income tax tinżel minn 35% għal 15%, 35% għal 15%. U dawk l-enterprises iż-żgħar mhux il-kbar, it-taxxa l-income tax tonqos minn 35%, 35% għal 25%. Ovvjament, dawn huma affarijiet li tant qed nisimgħu affarijiet li qas ikollna ċans ngħidu x'effett impatti kollhom. Ovvjament, in-nies meta jisimgħu tnaqqis fit-taxxa jieħdu pjaċir. Iżda wieħed jistaqsi ovvjament jekk da jkun xaqbel għal long term. Robert Abela iffoka fuq investimenti ġodda jew nkella ekonomija dak li ngħidu l-New Economy. Qal li jekk jerġa' ikollu fiduċja, il-fiduċja tal-elettorat jinvesti bil-kbir semma l-figura ta' 60 miljun fl-iGaming u fl-esports. E-sports qed nitkellmu fuq ovvjament d-dinja diġitali fejn in-nies jużaw ovvjament l-online biex jitlu ovvjament f'dat tip ta' dinja li hija dinja li ħafna nies qed jipparteċipaw fiha. Robert Abela qal li da se jwassal biex ikun hemm mal-1300 impjieg ġdid. Fost ovvjament daw l-attivitajiet kollha ikun hemm xi ġurnalist li għazzarda jew jistaqsi mistoqsija. U staqsaw il-Prim Ministru dwar il-kummenti jew dwar l-akbar kontrabandist f'Malta. U l-Prim Ministru qal jien les biex nisvelaħ kif inkun naf min fassal ir-rapport tal-Partit Nazzjonalista. L-allegazzjoni biex nfakkarkom kienet li l-Prim Ministru qal li din l-idea ħarġet minn dan l-akbar kontrabandist tal-Partit Nazzjonalista dwar Hertz Bank. Il-Partit Nazzjonalista ovvjament innega da kollu u qal li mhix vera. Fost l-affarijiet l-oħra mbagħad kien hemm stqarrijiet oħra, stqarrijiet marbutin mal-fatt Arnold Cassola mill-Momentum, il-Partit Momentum, qal aħna nemnu
li Malta għandha tkun iktar ċara meta titkellem fuq drittijiet tal-bniedem, m'għandniex inkunu silenzjużi meta jkun hemm affarijiet li jiġu madwarna. Ovvjament, Arno Kassola aktar kienet jitkellem dwar dak li kienet jiġri fil-Gaza jew dak li kien ġara f'Gaza. Fost l-affarijiet l-oħra, ovvjament, smajna affarijiet oħra dwar il-kwistjoni tal-padel f'Manuel Island u ovvjament iktar ma jeddi żmien iktar se naraw il-politiċi jaqbdu ma' xulxin fuq kummenti partikolari. Se jkollna weekend it-tlieta li aħna Glenn, Paula u jien forsi nieħdu daqsxejn ta' break żgħir. Imma fil-weekend il-politiċi se jkunu gas down kif jgħid il-Malti. U hemm apparti żewġ attivitajiet il-lejla is-Siġġiewi, skużani, il-PN Ħalluqa u l-Labor xahar Għawdex, il-ħadd li ġej hemm żewġ mass meetings. Mass meeting tal-PN is-Siġġiewi u mass meeting tal-Partit Laburista Kottonera. U hemmhekk ovvjament se jkollna l-ewwel ħanejdu hekk deriet wara ovvjament nidija tal-kampanja elettorali tan-nies u l-entużjażmu ovvjament il-kontribuzzjoni tal-mexxejja u l-kapijiet tal-oppożizzjoni u l-mexxej Laburista u ovvjament iħeġġu l-elettorat biex fl-aħħar ta' Mejju, 30 ta' Mejju, joħorġu jivvotaw. Lura lej Glenn u Paula. Grazzi ħafna lilek, Xavier. Intant, id-dibattitu tal-lum huwa propju dwar il-proposti illi ħabbru iż-żewġ partiti tul il-ġurnata illi it-tnejn li huma iddeċidew li llum jiffukaw fuq dak li għandu x'jaqsam ma' l-ekonomija u l-finanzi u diversi kumpaniji skont il-kobbor jew iċ-ċokon tagħhom illi provaw jolqtu bil-proposti imħabbra llum il-partiti. Miegħi sabiex jiddibattu dal-proposti għandi l-Carmelo Abela fisem il-Partit Laburista, kandidat fuq it-tieni u t-tielet distrett, nsellmu lek Carmelo, u għandi l-Noel Muscat, kandidat fuq id-9 u l-10 distrett. Nsellem lilek u telespettaturi kollha. Żewġ uċuħ illi kostituenti tagħkom drawhom, konna nitkellmu fuq elezzjonijiet passati, iżda ovvjament illum tiddibattu dwar il-proposti illi smajna anka dwarhom matul il-ġurnata u sabiex nibdew b'waħda mill-proposti ewlenin tal-Partit Laburista llum insegwu din is-silta li qal dalodu Robert Abela. Ser inkomplu ngħinu lill-industrija fit-trasformazzjoni diġitali anke biex isiru dejjem aktar kompetittivi billi nagħtu tax credit ta' 60% fuq l-investiment li jagħmlu n-negozji u l-kumpaniji fid-digitalizzazzjoni, l-automation kif ukoll l-AI. Carmelo, ħanibda bik, din il-proposta bija, xet jiprova jieħu minna l-Partit Laburista, xfejn jixtieq jimbotta l-businesses permezz ta' dan it-tax credit? Ekku, fil-fatt issa wasadna biex immorru għal pass li jmiss fil-qasam tal-ekonomija. Ċertament il-Partit Laburista wera f'dawn is-snin fil-gvern li huwa kapaċi li ħaddem l-ekonomija, li għandu nies li huma kapaċi li ikabru l-ekonomija ta' pajjiżna. U allura sardu mmorru għal pass li jmiss fil-qasam tal-ekonomija. Aħna huwa importanti issa li nifukaw aktar fuq il-kwalità, fuq dak li huwa value added. Imma mhux se nħallu lis-settur kummerċjali jagħmel dan waħdu. U l-gvern hawnhekk qed jipproponi, Partit Laburista qed jipproponi li jekk il-poplu jagħti l-fiduċja lill-Partit Laburista fit-30 ta' Mejju se nagħtu inċentivi biex anki pereżempju żgħażagħ jidħlu fil-qasam tal-biznis tas-settur kummerċjali. Imma xi kultant il-żagħżugħ jgħidlek isma' jien għadni kif l-estate mill-bank ta' l-iskola, għandi diffikultajiet dwar kif se nwaqqaf il-business u allura il-mentoring hawnhekk huwa parti importanti biex naturalment anki żgħażagħ jidħlu fil-qasam kummerċjali. Għandek ukoll imma mbagħad inċentivi fiskali li inti għall-investiment li tagħmel u fil-fatt il-kampanja elettorali tal-Partit Laburista bdiet billi taħt it-titlu ta' Kickstart liż-żgħażagħ biex huma jiftħu negozju fl-ewwel 3 snin meta jibdew jaħdmu full time jew jiftħu l-startup tagħhom dawn mhux se jħallsu taxxa fuq l-ewwel 30,000 ta' dħul tagħhom li jfisser li hawnhekk qed tingħata għajnuna tanġibbli. F'dak li anki semma l-Prim Ministru dalgħodu hawnhekk qed naraw li sserdu mmorru għal digitalizzazzjoni, l-AI u l-għodda li huma forsi aktar reċenti. Imma li rridu wkoll nħajru li l-businesses kollha jitlu fihom u hawnhekk għandna għajnuni tal-jom. Pereżempju, għandek 100 miljun
li qed jiġu allokati fil-fatt dik kienet anki miżura li tħabbret għal budget ta' din is-sena fejn hawnhekk għall-adozzjoni ta' teknoloġiji u AI għal kulħadd il-gvern diġà alloka 100 miljun. U allura wasanna f'punt li bnejna l-ekonomija ta' pajjiżna, illum ħadd m'għandu dubju li l-Partit Laburista huwa dak il-partit li kapaċi ikabbar l-ekonomija, kapaċi joħloq ix-xogħol. Immissa rridu ngħaddu għal pass li jmiss, jiġifieri minn fejn bdejna għal fejn wasalna llum u issa nafu fejn irdu mmorru. U allura meta wieħed jara fejn qegħdin illum u n-nies dan jafu fejn qegħdin mal-Partit Laburista u issa bil-proposti li qed inħabbru ta' kuljum bis-saħħa tal-Prim Ministru fuq qudiemnet in-nies magħna jafu issa wkoll fejn sejrin. Noel, il-PN jgħid li il-Labor fil-gvern ma ħoloqx niċċa ekonomika ġdida. U llum pereżempju il-Prim Ministru minn referenza għal l-AI, Internet of Things, Cyber Security, Augmented Reality, Virtual Reality u oħrajn. Għadkom is-sostnu tal-istess ferma li il-Labor fil-gvern ma ħoloqx niċċa ekonomika ġdida? Nagħmel parenti żgħar qabel nibda. Ħadd gost li semmejt it-tax credits, imma għax dawk it-tax credits, inti semmejt il-credits, right? 60% proposta tal-Partit Laburista 60% fuq investimenti fil-digitalizzazzjoni, l-automation u l-AI. Għax din hija proposta, hija ħaġa li qed inħadmuha u ġiet mibdija minn Gvern Nazzjonalista fl-2019 wara il-kriżi finanzjarja. 2019? 2009. Il-kriżi finanzjarja fl-2008, tajjeb, wara introduċejna dawn it-tax credits, micro-invest tax credits, li huma twati sal-lum u l-gvern kważi qatt ma saħħaħhom. Dawn kienu 45% tax credit meta int tinvesti fil-business tiegħek, meta int timpjega iktar nies. Jiġifieri biex taraw li wara 13 sena mhux il-każ, huwa eżatt. Dan hemm micro-invest tax credits ilhom hemm minn żemżem. Minti qed li qatt ma saħħaħna jew qatt ma minna imma ġifieri il-pass innovattiv ma sarx baqgħu jilabu fuq dak li sabu ma ġewx proposti ġodda. Issa biex nirrispondi għal li aħna għadna li qatt ma krea. Inti qed tgħid x'beħsibu jikkrea, aħna qed ngħidu li le ma kreax li ċeċ ġodda dawk għadhom ma jeżistux. Dak huwa l-ħolm. Dak huwa l-ħolm. L-e-sports. L-e-sports ilna nsemmuh żemżem aħna mill-oppożizzjoni li nagħmlu. L-AI hija il-preżent ilna nitkellmu ħafna dwaru u tiġà tkellem il-kap dwar l-AI li ħajkolna id-data l-AI u New Space li huma l-investimenti fil-futur. Li bil-fors iridu mmorru f'dik id-direzzjoni toġobna jew ma toġobniex, però bħal maħna dejjem konna l-innovattivi f'dal affarijiet, jekk issemmi l-iGaming, il-financial service, il-marittimu, ibqa' semmihom. Huwa veru jekk fil-passat kellna l-industri li kienu jaħdmu bil-cheap labor u kienu jagħmlu l-omos il-jeans u l-affarijiet, għax ma stajniex insostnuhom iżjed bil-cheap labor, morna l-high-tech. U bħalma għamilna dawn id-differenzi, bħalma aħna biddilna l-ekonomija li morna għall-investimenti ġodda li semmejnilek li taf illi hemmet jaħdmu ħafna nies u jaqlaw pagi tajbin, irridu bil-fors immorru għall-investimenti ġodda li jrendu tajjeb biex in-nies ikollhom paga deċenti li biha jkunu jistgħu laħqu mal-għoli tal-ħajja. Illum għandek nies li anke min qed jaqla 25,000 euro qed ibati. U toħdux biċċajt. L-spending power li jispiċċalu wara li nħallas it-taxxa l-bolla u r-renta jispiċċa kważi b'xejn. Jiġi fix-xifer il-faqar. Allura jridu nikkreaw jobs ġodda li jrendu pagi tajbin. Kif tispjega allura li waqt li mela hemm sfidi imma llum għadu kemm ġie ppubblikat stħarriġ tar-rebbija tal-Kummissjoni Ewropea illi wera li 75% tal-Maltin jemnu l-ekonomija sejra fit-triq tajba u hija tajba. Għana qatt madna li mhijiex imma għandha bżonn direzzjoni. It's overheating. Għandna bżonn immorru għal kwalità u mhux il-kwantità. Inti tazza la darba timliha ma tistax tpoġġi iktar ġo fiha u d-daqs ta' Malta u li hu. Inut li nkomplu nafsu fuq il-cheap labor, inut li nkomplu nafsu fuq il-kwantità, bil-fors irridu mmorru lejn kwalità. Bir-rispett kollu, hemm ħafna kontradizzjoni f'dak li tajt. L-ewwel nett, il-Partit Laburista fil-Gvern diġà żera żerrija u għandek
niċeċ ġodda li diġà inħolqu. Aħna qed ngħidu issa li daw id-niċeċ ġodda li nħolqu jew inkella niċeċ ġodda li nżered diġà iż-żerrija għalihom aħna issa rridu nagħmlu il-pass li jmiss. Huwa l-lista kollha li semmilek li semmi le ma daw diġà taf kemm kellkom le aħna l-ħolm wettaqnieh. U issa nipproponu li l-ħolm tan-nies huwa il-pjantana, il-programm elettorali tagħna inħoloq għax aħna għajna b'kuntatt man-nies il-ħin kollu u allura il-pjan tan-nies huwa l-pjan tagħna. Il-ħolm tan-nies huwa l-ħolm ta' ma naqbex qegħdin f'partiti differenti. Il-proġetti naħseb naħseb li verament imma ippermetti li ftit. Ta' proġetti li wettu li qatt ma għamiltuhom. Intom il-programm elettorali meta kontu tirpu l-elezzjoni, kontu tarmuh l-għada tal-elezzjoni. Aħna mhux hekk naħseb hekk mhux hekk naħseb hekk hu. Insemmilek ħaġa waħda, qed nitkellmu fuq it-taxxa. Fl-2008 wettu li ħadd naqsu l-income tax. Fl-ewwel sena għaddiet l-ewwel sena, għaddiet it-tieni, it-tielet, ir-raba' u l-ħames u l-income tax ma naqqastuwiex. Mhux onorevoli, qed ngħid il-verità. Fl-2008 ma wettu fil-elezzjoni ta' dak iż-żmien. Fl-elezzjoni ta' dak iż-żmien. Din hija l-politika mur fittex dak li jettu. Mur fittex dak li jettu intom. Hija kollox kredibilità. Fil-politika jekk titlef il-kredibilità, titlef kollox. U fil-partit Labor bena fuq niċċeċ li ikrea l-PN. Alla ħares gvern ma jibdix fuq liħor, bħalma l-Partit Nazzjonalista meta kien fil-gvern, bena fuq Partit Laburista fil-gvern qabel u wieħed ikompli jibni fuq liħor. Mela aħna qed ngħidu li m'għandniex nibnu fuq xulxin. Aħna qed ngħidu li t-tajjeb li tkun iwrid issa wara l-2013 ovvjament tkellem fuq ix-xogħol. Aħna writna sitwazzjoni ta' 8,000 ruħ Maltin ifittxu x-xogħol. Daw ma kellhomx futur għalihom, inutli toqgħod titkellem fuq kemm inti beħsibek tagħmel affarijiet meta dawn laqqas kellhom xogħol, f'kuntest fejn anke l-għolet tal-ħajja kien hemmhekk u f'kuntest ukoll fejn kellek is-settur tal-enerġija, in-nies u n-negozji jirċievu kontijiet ogħla kull xahrejn. Staqsi il-min jinvesti jiena kont qabel l-2013 għal perjodu wkoll Shadow Minister fuq l-Industrija u l-Investiment barrani, kont nintaqa' ma' daw il-persuni fejn jgħidulek aħna qed nippruvaw ninvestu fuq biex innaqsu il-kont tagħna allura f'enerġija alternattiva, imma dak l-investiment jisfina xejn, jiswa fix-xejn. Allura, Gvern Laburista x'għamel? Gvern Laburista ġab stabbilta fil-qasam tal-enerġija. U n-nies dajja fuq. Is-sussidi mal-Gvern Laburista huma garantiti. Araw x'qed jiġru, araw x'qed jiġri, daqs kemm ikun garantiti qabel 2013 garantiti magħhom. Il-prezz tal-fuel ma kienx daqs tal-lum. Il-prezz tal-fuel illum, il-prezz tal-enerġija u taż-żejt illum huwa oli immens. Imma n-nies mhux iħossuh. In-nies mhux iħossuh għax magħna jafu fejn qegħdin. Magħna għandhom garanzija li s-sussidi se jibqgħu u dak kien wieħed mill-elementi importanti li s-settur kummerċjali seta' jinvesti, seta' jippjana, seta' jserraħ rasu. U aħna llum li qed ngħidu huwa li rridu nibqgħu mexjin fid-direzzjoni li nkomplu ninvestu f'daw is-setturi u nagħtu benefiċċji ħalli daw is-setturi noħduhom fil-livell li jmiss. Aħna għadna li dak kollu li hu tajjeb insaħħu fuqu. Per hemm bżonn nifs ġdid ta' direzzjoni ġdida. Ma jistax ikunu nibqgħu sejrin din it-triq. Xi tfisser? Spjega li ftit. Nifs ġdid? Nifs ġdid. Xi tfisser? Daw il-proposti li qed noħorġu tibdil kbir kif inti tpoġġi l-bniedem fiċ-ċentru tal-politika tiegħek, kif inti ma tagħmilx żbalji li bihom tisraq lil poplu, ma tagħmilx żbalji fejn mijiet ta' miljuni, il-vitals. Ma nikrux xi Nikolaus tajjeb bi 13,000 kuljum 5 miljuni fis-sena ħadit imsaddat li tik servizz orrendi li kieku xtraw wieħed ġdid mill-ewwel tiġa nafsu mħallas. Imma nagħtu n-nies direzzjoni ġdida b'nifs ġdid ħafna. Politika nadifa mhux kuljum tqum biex tara li ma skandlu ġdid għandek madwar darek u li ma ministru ħajkun tila niżel il-qorti. Dan huwa r-realtà tan-nifs ġdid hawn proposti innovattivi, proposti li jagħtuk inċentiv biex inti taħdem u timxi il-qudiem. Bid-dritt tiegħek mhux bi pjaċir ma tmurx tittallab ngħinu l-min jaqalura u dak żgur. Għax il-ġustizzja soċjali, ir-ruħ soċjali hija l-qafas
tal-politika tagħna, imma l-bażi tan-nies tittaħdem bid-dritt u dak li tieħdu bid-dritt u mhux bi pjaċir jiġi jidendillek karota qudiemek li tiswa biss għal 5 minuti. Nixtieq li nerġgħu niffukaw fuq il-proposti tal-lum għaliex mortunna lura. Għax jien naħseb semmejtilkom l-elezzjonijiet kollha li kontestajtu u ħarġet daqsxejn nostalġija. Għal-friski rranġajtu. U marru daqsxejn, ma ħabba tajjeb li konna ftit diskussjoni varjata matul il-ġimgħa sewwa. Proposta fil-fatt li tħabbret Glenn fidejk. Mela, proposta li fil-fatt tħabbret hija dik minn Dr. Alex Borg dwar fost oħrajn il-trakkiż tat-taxxa għall-intrapriżi żgħar u medji. Naraw il-kumment illi għadda Dr. Borg iktar kmin illum. Ser naħsu it-taxxa tal-intrapriżi żgħar SMEs minn 35% għal 25%. Tieni proposta ser nollu propju il-limiti sabiex tikkwalifika għall-eżenzjoni tal-VAT minn 35,000 euro għal 70,000 euro dħul fis-sena. Jiġifieri ser nirdupjaw dan il-limitu u għalhekk iktar nies ser ikunu jistgħu jikkwalifikaw għall-eżenzjoni tal-VAT. Din kienet waħda mill-proposti imħabbra llum, kien hemm sensiela din il-proposta. Kif ser twassal għall-għan li qed inti għall-kwalità aħjar? Mela kif ta' fint, il-maġġor parti tal-investments tal-businesses Maltin huwa micro jew small medium enterprise. Tajjeb, kważi 98% tal-businesses kollha Maltin huma magħmula minn dawn il-business. Micro ġifieri sakemm għandek 10 impjegati u small and medium sakemm għandek 50 impjegat. Mela, inti taf kemm ollit il-ħajja, mhux ollit il-ħajja biss bħala ikel f'kwalunkwe servizz u prodott li tixtri. U meta tiġi lafsa fuqek, it-tnaqqis fit-taxxa huwa dak li se jħallilek il-flus biex inti terġa' tinvesti, biex inti tejjeb il-business tiegħek, biex inti tmur anke kif tinsemmu l-AI, biex inti tkun tista' tinvesti f'dak is-software ġdid li għandek bżonn. It-tnaqqis ta' taxxa mhuwiex għax huwa rigal, imma fi żmien meta l-ispejjeż jolgħu ħafna, dak huwa l-ewwel ħaġa li inti tista' tnaqqas. Jiġifieri l-gvern mhux jibqa' jistana fuq id-diffikultajiet ta' xi ħadd, imma jnaqqaslu t-taxxa biex ikun jista' jimraħ u jinvesti iktar. L-iskop hemmu u ċerti għax kull meta kien hemm tnaqqis fit-taxxi, il-gvern dejjem ma raħjar. Hija ħasra ma mirtux meta kontu fil-gvern, għasru fl-2013 da kollu ma miltu. Mela ħanerġgħu morru lura għaxun waħħal mal-passat. Mhux waħħal rispondi. Assolutament. Tini ċans Mela, direttur itfil mikrofoni. Sewa? Mela, ikkalmaw. Issa, ħanerġgħu niftħu l-mikrofoni. Mela, wieġbu fil-malajr ħalli mmexxu. Għax mhux veru. Għax mhux veru xiex. Għax it-taxxi qabel l-87 kienu 65%. Għanajdek għalija li naqqasna għal 35 li mbagħad fit-2012 erġajna wessajna tax bands li daw ma wessawhom qatt. Ħlief fl-aħħar budget. Meta raw u wessawhom biss. Tox tgħidli bil-makeup. Wessawhom biss issa f'dal-budget. Għal-ġenituri, għax wara li ġabu kriżi. U għanna sa kriżi oħra ta' nuqqas ta' twelit f'Malta. Wessaw it-tax bands. Il-kriżi kollha kreati minnkom. Bir-rispett kollu. Bir-rispett kollu. Nista' mela, l-istess retorika tas-soltu ma naslu mkien. Bl-istess retorika tas-soltu ma naslu mkien. Issa jekk tittoqgħod interrompi. Għamel li trid. Imma jiena qiegħed hawnhekk biex naħseb jiena jekk intom tolleranti tisimgħu vuċi oħra. Ir-realtà tal-fatti hija din qatt nisimma kisseħu paċenzja smani. Il-realtà tal-fatti hija din li il-Partit Laburista kellu isewwi dak li wiret fl-2013. U dan minnieh. U llum l-ekonomija tagħna hija ekonomija b'saħħitha, ekonomija li għandna qed toħloq ix-xogħol, ekonomija li minn mhux nitkellmu fuq il-qat illum imma nitkellmu fuq kemm ħloqna xogħol ġdid. Issa qed ngħidu wkoll li mhux biss ħloqna x-xogħol, imma wkoll il-kumpaniji u kellek anki numru ta' kumpaniji ġodda, imma rridu jkollna aktar u jridu jkollna wkoll issa
aktar kumpanji li jinvestu fil-kwalità, jinvestu fil-digitalizzazzjoni, jinvestu fl-AI. U allura aħna ninċentivaw ix-xogħol, ninċentivaw daw il-kumpaniji li huwa importanti li nsemmu u nagħtu pereżempju traħħis fit-taxxa kif tajna diġà. Għal sentej sħaħ aħna dena mhux il-bieraħ biss ta' aħna sentej sħaħ l-ewwel ħelsin mit-taxxa tax refunds ta' 140 miljun. U issa il-ħelsin mit-taxxa għal din is-sena fej il-familji bit-tfal se jgawdu rivużjoni ta' taxxa iħallsu inqas taxxa għal 160 miljun. Sentej fuq xulxin, 140 miljun sentejn ilu, 160 miljun din is-sena. Dan flimkien ma naturalment is-sussidju fuq l-enerġija li hawnhekk hija sore point tan-naħa l-oħra għax l-enerġija kienet xi ħaġa li s-settur kummerċjali u l-familji kienu mejtin fuqhom. Kienu ibatu ta' kuljum biex iħallsu dawk l-imbirkin kontijiet. U dik hija parti importanti fuq niċċa ġodda. Aħna ħloqna niċċa ġodda u se nkomplu ninvestu biex daw il-niċċa ġodda li ħloqna inkomplu nsaħħu inkomplu nibnu fuq. U dak li kien hemm ippermetti li ftit Sur Muscat. U dak li kien hemm tajjeb, pereżempju fuq is-servizzi finanzjarji żewġ partiti kienu jaqblu, aħna bdilna fuq binna fl-imkien meta twaqfu u bnejna fuqu u it-triplajnihom. Jiġifieri aħna mhux sempliċement għajna komdi bli kienem, imma ħdimna ħafna u triplajna dak li kienem. Biex narġa. Li tibda tkabbar, pero għal ikkoreġa dak li għamilna. Ikkoreġina. Ġviri like gaming, financial services, marittimu. Jina tlef fuq il-qat, tlef fuq il-qat, tlef fuq il-kontijiet olja. Kull fejt mur f'bar tara monument tal-Partit Nazzjonalista mibni minnu li jużaħ il-poplu kollu. Ġviri laqqas biss jaċċetta dan il-fat. Ma bistess kien mux anki għamil il-Labor meta inti tibni fil fuq liħor tajjeb, solar fuq liħor. U huma dak li għamlu ma xil-pedamenti kienu sodi ġdid m'hemm xejn. Ġdid m'hemm xejn. Fuq il-proposti tal-lum. Eżatt, fuq il-proposti tal-Partit Nazzjonalista. Jiena għatlek li hemmhekk inti tagħti nifs ġdid. U l-proposti huma dawn li għandek għal-micro dawk li investu sa 10 minn nies, jekk it-turnover il-bejħ tagħhom ma jaqbiss 2 miljuni, it-taxxa fuq il-profit tkun ta' 15%. Meta llum hija 35%. Da fuq kumpanijiet ngħidu limited liability companies. Jekk tkun SME timpjega sa 50 ruħ, dawk li jbiegħu sa 20 miljun euro, it-taxxa tagħhom tkun 25%. Li huwa tnaqqis sostanzjali li lek iħallilek il-flus il-kumpanija biex terġa' tinvesti, biex tkun tista' tilqa' għal dawk l-ispejjeż estranji minn barra li ma tistax tikkontrollhom, imma t-taxxa tista' tikkontrolla. Nawel, jekk wieħed jara jiena qudiemi għandi 7 proposti li tħabbru llum, ħafna minnhom tnaqqis fit-taxxa, eżenzjonijiet, rifużjonijiet. X'inhu l-kalkolu ta' jekk jidħlu daw il-miżuri kollha kemm ħajkun qed jitlef revenue il-gvern ta' kull sena? Ngħidlek daw ġew spjegati minn Adrian Delija u għandek in-nies tekniċi. Jiġifieri figura ġenerali kemm ħajkun qed jitlef. Jien personalment m'iniex daqshekk tekniku, però importanti huwa mir-ruħ soċjali tal-ħajja tan-nies. Illi meta inti ħadd tnaqqas qed tagħti iktar nifs u biċ-ċertezza li ħaġġibu lura mill-investiment li ħajamlu u ħajkunu iktar produttivi u iktar innovattivi. Ma dak li ħan nitilfu biex ngħidu hekk milli niġbru se nġibuh żgur lura u biktar. Għax dejjem hekk ġara u dan il-mument kif qegħdin ngħixu llum huwa bżonn ta' għada. Għaliex inti daqshekk konvinti li tnaqqis fit-taxxa ħatmur f'titjib fl-innovazzjoni, fimt mhux ħatmur fiktar profitti. Dan huwa xogħli biss, alright, fix-xogħol tiegħi. U dejjem rajta tiġri. U hekk se jiġri għax inti meta xi ħaġa tolilek, it becomes more expensive, għandek bżonn serħan minn x'imkien. U t-taxxa hija l-ewwel ħaġa li tista' tnaqqas, anke fl-income tax personali tiegħek. Jekk inti mafusa, ma jfissirx li ħaninvesti. Ma jfissirx li ħaninvesti. Inti le, tinvesti fl-innovazzjoni, tinvesti f'ħajtek u tinvesti fil-futur tiegħek. Jekk inti llum qed issib il-ħajja għolja biex tgħix, l-unika ħaġa li nista' ngħinek fix-short term huwa tnaqqis tat-taxxa. Li hu ċert però li l-għoli tal-ħajja mhux qed jikkontribwixxi għalih il-gvern. L-għoli tal-ħajja mhux qed jikkontribwixxi għalih il-gvern. Kontrarju li kien ġara. Importanti għalija meta
Meta inti mafusa u qed ngħidlek li anka sa min qed jaqla 25,000 qed ibati jekk trid norik kif. Għax ir-renta tant olit li qed toħodlok parti kbira mill-paga tiegħek. Mhux qed ngħidlek loan repayment, għax min jaqla sa 25,000 laqas jista' jersaq lej il-bank biex jistellef. Issa dak li nista' nagħmillek jien huma żewġ affarijiet biex inti ttejjeb il-kwalità tal-ħajja tiegħek. Is fit-taxxa fl-immedjat mela għandek iktar flus f'idejk, paga aħjar fil-futur dawn il-jobs ġodda li jrendu aħjar. Kalm, biex tagħlaq ħalli mmexxu. Le, aħna bħala Partit Laburista, per eżempju, waħda mis-suġġerimenti tal-lum, il-proposti tal-lum hija dwar ċentru għall-esports. Din hija xi ħaġa ġdida. Żgur li f'pajjiżna. Inna nsemmuha Zemzem, Iva, ma baġit imma inti tgħid għalija, mbagħad tagħmel arminni u inna nsemmuha. Ġifieri żgur li nsemmejnija, żgur wara l-2013 ma semmejx qabel. U l-esports hija xi ħaġa li wieħed jibni fuqha, pereżempju. Issa wasan mela l-esports hija xi kunċetti totalment. Inti hawnhekk qed titkellem fuq atleti li jikkompetu, letteralment jikkompetu u nies li jmorru jarawhom. Jiġifieri id-dinja tant evolviet anke f'dan il-qasam, mela dan li wasanna fih illum bnejna fuq pereżempju id-Digital Game Development, xi ħaġa li bdiet taħt dan il-gvern wara li investejna u xprunajna anke dan l-investiment. Għandek imbagħad proposta oħra li tħabbret illum dak li huwa s-settur tal-family offices, jiġifieri li inti b'regolamenti ġodda tħajjar li jkollok is-settur tal-family offices, jiġifieri aħna nafu li anke ħafna mill-kumpaniji huma family owned, imma bil-regolamenti il-ġodda li aħna beħsiebna nagħmlu jekk nagħtaw il-fiduċja li tattira investiment f'pajjiżna li ma jkollokx bżonn physically offices imma jkollok introjtu għal pajjiż u dan fost affarijiet oħrajn. Pereżempju, insemmi di tal-aħħar għax qed tagħmilli sinjal fejn għandu x'jaqsam pereżempju cash rebate fuq l-artisti lokali fejn hawnhekk qed nagħmlu proposta li dawn ikunu jistgħu jibbenefikaw minn rimbors ta' 10% fuq l-ispejjeż tagħhom sa massimu ta' 50,000 euro. U proposti oħrajn naturalment ħabbru anke llum u anke f'dawn il-ġranet pereżempju fuq is-settur turistiku. All right, Nawel, kummenti konklusivi minn naħa tiegħek. Konklużivi in ġenerali u fuq dat tema. Le, jidher ċarissimu li għandna bżonn in-nifs ġdid, għandna bżonn direzzjoni ġdida. Iktar ma tisma' mill-Partit Laburista, you're gonna get more of the same. U ħajkollok l-istess problemi li kellek f'da żminijiet u l-istess taqtih in-nifs, jaqtawlek qalbek, dejjem negattivi. Isma' lill-Ministru tal-Finanzi ħatara kif jaqtalek qalbek. Aħna qed naraw futur sabiħ. Għax ikkorreġi l-finanzi tagħkom. Please, ħalli jispiċċa. Il-figuri żbaljati. Jidher ċar li l-pajjiż għandu bżonn nifs ġdid, għandna kap enerġetiku, innovattiv fl-idejat u li jispira fiduċja għal futur sabiħ għal Maltin u l-Awċin kollha. Grazie ħafna, Sinjuri, sa fil-fatt ħani naqdu b'kollegament dirett mal-kollega tagħna Antea Kakija li tinsab issegwi l-attività tal-Partit Nazzjonalista minn ħallu Anselmulek Antea. Nsellim lek Paula, nsellim lek Glenn, nsellim il-kull min inaqat magħna għall-programm tal-lum. Aħna qegħdin hawnhekk f'ħaluqa fejn minn moment tal-ieħor qegħdin nistennew il-kap tal-Partit Nazzjonalista jasal għal rally ieħor u se nkunu qegħdin insegwu d-diskors tiegħu hawnhekk illejla. Id-dettalji dwar dan inkomplu nagħtuhom aktar tard, forsi nisimgħu anke dwar proposti aċċennati għalihom aktar kmieni matul konferenzi ta' dalodu. Kif għattilkom aktar kmieni, id-dettalji dwar dan se nkunu qed nagħtilkom aktar tard u kif ukoll mill-portal tagħna tvmnews.mt. Jiena ma fadalli xejn aktar xnajdilkom ħlif ngħaddi l-linja lura lilkom fl-istudios. Insellilkom. Grazzi ħafna lilek Antea u grazzi lilek kull kollegi kollha tal-Kamra tal-Aħbarijiet tax-xogħol tagħkom. Ninaqdu issa ma' Luigi Skendo li jinsab fix-xara għawdex issegwi l-Masrelli tal-Partit Laburista. Nsellmulek Luigi. Inselmilkom Glenn u Paula, ninsab fil-lokalità tax-xara f'Għawdex fejn ftit tal-ħin ieħor il-Prim Ministru mexxej tal-Partit Laburista Roberta Vela se jkun qed jagħmel l-indirizz politiku tiegħu. Iktar aġġornamenti fuq il-bulettini tal-aħbarijiet u fuq is-sit elettroniku tvmnews.mt. Naddi l-linja lura lilkom minn Għawdex għal Malta.
Grazzi ħafna lilek Luigi, għawek imbidlunna il-mistiedna u issa ħanqgħu daqsxejn fuq in-nies tekniċi. Għandi miegħi l-ekonomista Jurgen Attard u kif ukoll analista finanzjarju Nawal Kassar. Grazzi tal-inaqattu magħna, ddeċidejna jien u Glenn illi nġibu l-professjonisti waħedhom għaliex ħafna drabi meta naqdukom mal-politiċi issibu jew diffiċli tgħidu kelma jew inkella forsi diffiċli tmur kontra li jkun qed jgħid il-politiku ta' ma' ġembek. L-ewwel nett grazzi tal-inaqattu magħna lejla. Jekk taraw intom mill-lenti finanzjarja ekonomika tagħkom, sew intom jiena ċerta li meta tisimgħu il-proposti taż-żewġ partiti moħħkom imur fuq in-numri. Jekk wieħed jara il-proposti li qed isiru miż-żewġ partiti, il-costings li qed jiġu ppreżentati huma jikkonvinċukom taż-żewġ partiti u meta żommu f'moħħkom il-qagħda finanzjarja ekonomika preżenti ta' pajjiżna. Dawn il-pjanijiet għal 5 snin ġejjin ta' dawn iż-żewġ partiti jekk humiex konservattivi jew mhux tajbin jew humiex eżaġerati għas-sitwazzjoni preżenti. Jurgen, ta' fidejk. Grazzi tal-opportunità. Kif stemmejt tajjeb inti, din il-kampanja elettorali qed nitkellmu ħafna fuq proposti. Proposti miż-żewġ partijiet kbar kif ukoll proposti minn dawk iżgħar. Hawnhekk naħseb huwa importanti ħafna illi nitkellmu fuq dawn il-proposti. U jiena qed nipprova niġbor dawn dak li smajna matul dal-aħħar 10 ijiem u naħseb jekk ikolli nagħmel analiżi qasira niġbor dawn kollu fuq 3 aspetti ewlenin. 3 aspetti illi fl-opinjoni tiegħi dejjem naħseb illi fuq l-ewwel tnejn hemm konverġenza bejn iż-żewġ partiti. Li huma ġejja għalihom u forsi l-aħħar aspett m'hemmx konverġenza bejn iż-żewġ partiti. Ħanibda bl-ewwel wieħed. Kull filgħodu kulħadd qed jisma' numru ta' proposti miż-żewġ partiti politiċi l-kbar kif ukoll anke partiti oħra. Proposti li nazzarda ngħidu huma ambizzjużi ħafna. Proposti li jkopru aspetti differenti tal-ħajja, mis-saħħa, għall-edukazzjoni, għall-investimenti iktar, għat-turiżmu, proposti li jkopru aspetti differenti li huwa tajjeb. Imma kif elenkajt tajjeb qabel huma proposti li huma ambizzjużi. U dan xi fisser? Meta għandek partit li huwa fil-gvern u għandek partit ieħor li jaspira li jkun fil-gvern, qegħdin joħorġu proposti ambizzjużi li jfisser li nikkonverġu f'xi ħaġa komuni, illi direttament jew indirettament qed naqblu fuq xi ħaġa waħda. Illi preżentament naħseb iż-żewġ partiti qed jaqblu illi s-sitwazzjoni ekonomika tal-pajjiż tinsab fi stat tajjeb. Għalfejn qed ngħid hekk? Għax li kieku s-sitwazzjoni preżenti tal-pajjiż, ekonomika tal-pajjiż mhijiex fi stat tajjeb, kieku kemm partit u kemm ieħor mhumiex se joħorġu b'dar proposti ambizzjużi illi jekk inti m'għandekx il-qafas, m'għandekx il-bażi biex timplementhom żgur li se jkun diffiċli. Allura f'dak l-aspett naħseb direttament jew indirettament hemm bil illi s-sitwazzjoni preżenti sal-lum nistgħu nitkellmu s-sitwazzjoni ekonomika tal-pajjiż qiegħda tajba. Immur għat-tieni aspett. Jekk issegwu il-kap tal-Oppożizzjoni, il-Prim Ministru, l-esponenti ta' ġiex partiti, kelma waħda illi żgur tintuża f'kull konferenza hija l-kelma kwalità. Jekkux il-kwalità tax-xogħol, jekkux il-kwalità fis-saħħa, jekkux il-kwalità tal-arja. Il-kelma kwalità hija tema komuni. Issa, qed naqblu illi il-kapitlu li jmissa l-pajjiżna ġifieri l-5 snin li ġejjin għandu jkun ibbażat fuq kelma waħda, fuq prinċipju wieħed, kwalità. Issa, kif se naslu għalih, kif se naslu għal din il-kelma famuża kwalità, forsi il-prioritajiet taż-żewġ partiti huma differenti, però naqblu illi l-kapitlu li jmiss kont dak li qed nara s'issa huwa immirat lejn kwalità. Mbagħad niġi għat-tielet aspett. It-tielet aspett illi ma naħsibx illi hemm daqshekk konverġenza. Meta qed ngħidu isma' qed naqblu b'xi mod illi l-ekonomija hija tajba, preżentament qed naqblu għalhekk qed noħorġu proposti tajbin, qed naqblu illi ħammorru għall-kwalità, illi mhux naqblu huwa illi kif se naslu. Jiġifieri iġġiex partiti qegħdin isemmu proposti ta' tnaqqis tat-taxxa, imma il-mod kif se jaslu għalih huwa differenti. Iż-żewġ partiti qed jitkellmu fuq niċeċ ekonomiċi ġodda, imma kif se naslu għalih huwa differenti. Ġifieri kif kollu niġbor da kollu. L-aħħar aspett huwa l-unika wieħed illi
m'hemmx konverġenza. No, iż-żewġ partiti kbar u anki il-partiti żgħar tu bifer qed jiffukaw ħafna fuq AI u deep tech u quantum computing u digitalization, automation u x'naf jien. Għal xi kull poplu hemm barra, għal dawk in-nies li qegħdin fis-settur tax-xogħol, daw il-ħafna kliem u ħafna xinxilli, x'ifissru? Kif għal naqbel miegħek anke mal-punt li semmejt issa mal-mistoqsija rigward l-AI. Hija xi ħaġa forsi nużaw bħala buzzword, imma fil-verità illum l-ekonomiji u d-dinja l-hemmhekk sejra x'inhu huma t-teknoloġija fejn naraw kif il-ħajja ta' kulħadd li semma tajjeb Jurgen il-kwalità nimpruvjaw. Allum il-ġurnata fejn aħna qabel konna biex wieħed nibagħtu messaġġ konna nibagħtu bil-posta, illum b'email. 4 tim oħra tkun iktar avvanzata. Il-ħajja, il-kwalità hemmhekk u hemmhekk qed inżidu x-xogħlijiet. Illum minnaħa tal-gvern ħarġu proposti fej inti għandek is-settur eżempju tal-gaming, tal-iGaming, fej qed naraw li ħajżidu 10% ta' impjiegi, 1300 impjieg matul daw is-snin li ġejjin. Niċċa li baqgħet tifjoriċċi f'daw l-aħħar snin kif hemm l-istess is-settur finanzjarju. Issa li semma ovvjament rigward l-AI, il-blockchain, is-cyber security. Illum id-dinja kif ħadd iffoka llum il-ġurnata neħduhom for granted li qed jeġissu, illum il-ġurnata neħtlu fuq l-internet neħdu for granted. Imma li wieħed qed tifjorixxi pajjiż qed ikun minn ta' quddiem li nimxu fuq di strateġija li hija long term mhix xi ħaġa li ħanaraw l-impatt għada, imma li qed nimxu fuq dik, ovvjament hemmhekk itina anke serħan il-moħħ għat-tfal tagħna fl-aħħar. Biex tifhimni, ċikka tal-ħaxix u Pepp il-mekkanik, daw l-affarijiet kif ħajfhmuhom? ħajfhmuhom ma fl-aħħar mill-aħħar il-ħajja ħadd improvja. Ifri meta aħna ħammorru il-ħajja kif qed ngħid semmejt l-eżempju tal-emails. Dak huma affarijiet li qabel ma qas konna naħsbuhom, imma issa llum minħabba l-AI, minħabba l-AI li llum jiena meta mmur nixtri xi ħaġa minflok qgħod inġor il-flus, nista' nġor wallet elettroniku, it's part of AI. It's part of teknoloġija il-fejn sejrin. Jiġifieri li llum li nista' naħdem illum nagħmel naħdem mid-dar. Alright? Huwa xi ħaġa li fl-aħħar mill-aħħar qed jgħin biex l-aspett ta' l-intelligenza artifiċjali, l-aspett li qabel forsi konna nagħmlu ħafna minuti biex nagħmlu jew sigħat biex nagħmlu xi ħaġa, illum click of a button, ix-xogħol irħafuh, joħroġ iktar kwalitattiv u fl-aħħar mill-aħħar qed immorru lejn produttività. Meta wieħed iqis is-sitwazzjoni anke internazzjonali għaliex orajt l-ekonomija sejra tajba, però aħna Malta dipendenti immens iktar minn pajjiżi Ewropej oħra fuq is-sitwazzjoni ta' madwarna. Meta wieħed iqis il-problemi li hawn madwar l-Ewropa madwar id-dinja, inti semmejt il-proposti ambizjużi. Kemm u bil-għaqal il-ħsieb illi il-partiti qed ikunu ambizzjużi f'dan il-punt daqshekk sensittiv. Jew ma nafx mir-riċerka ekonomika tgħid li anke f'da żminijiet tkun daqshekk ambizzjuż. Inti semmejt il-kelma għaqal, naħseb hija kelma illi għandna niffukaw fuqha u ħasta nispjega għalfejn. L-ekonomija hija magħmula minn diversi aspetti u aspett illi forsi ma tantx intuħ l-importanza daqskemm jistħoqlu huwa l-aspett fiskali. Jiġifieri l-aspett fiskali u s-sostenibilità fiskali hija importanti ħafna għall-ekonomija għax timpatta it-tkabbir ekonomiku. Dan turih ir-riċerka, jiena il-masters tiegħi insertajt għamilta fuq l-impatt tad-debt to GDP ratio, jiġifieri kemm pajjiż għandu dejn għabbażi tal-prodott gross domestiku tiegħu fuq l-ekonomija u juri biċ-ċar illi ovvjament pajjiżi li għandhom debt to GDP ratio ola l-impatt huwa ikbar fuq l-ekonomija. Però meta semmejt is-sostenibilità fiskali importanti illi f'dan il-perjodu li qegħdin fih fejn qed nisemgħu diversi proposti fil-bidu semmejt li il-costings jiena mhux ħolqot nidħol li ma costings huma tajbin u li ma costings huma ħżiena dak ħalli jovvedi l-partiti politiċi, però dan qed jissemmew miljuni kbar. Miljuni kbar ta' euro illi se jintafqu matul il-leġislatura li jmiss kemm minn partit u kemm minn ieħor, però għandna nżommu xi ħaġa ċentrali fin-nofs, is-sostenibilità fiskali. Għalfejn? Għax mingħajr is-sostenibilità fiskali ma tistax naqgħod it-taxxi, mingħajr is-sostenibilità fiskali ma tistax ittejjeb is-servizz tas-saħħa, mingħajr is-sostenibilità fiskali ma tistax tinċentiva l-intrapriżi biex ikomplu jikbru, mingħajr is-sostenibilità fiskali
ma tistax ikollok kwalità tal-arja aħjar. Ġifieri kollox iħollu jorbot fl-opinjoni tiegħi mal-għaqal kif semmejt tajjeb inti u s-sostenibilità fiskali. Għax fl-aħħar mill-aħħar hija ċ-ċentru ta' kollox, hawnhekk qed nitkellmu fuq manifest elettorali, qed nitkellmu fuq spiża tal-gvern, allura il-fiskal naħseb li għandu jkun essenzjali u kruċjali fid-diskussjoni li għandha jkollna ta' kuljum u forsi l-aħħar punt, mhux biss għandna nitkellmu fuq proposti, iva l-proposti tajbin, mhux biss għandna nitkellmu fuq costings, iva l-costings tajbin, imma għandna nitkellmu fuq miri, speċjalment miri fiskali għax fl-aħħar mill-aħħar mingħajr sostenibilità fiskali il-proposti ta' kemm ta' partit u kemm ta' ieħor ma jistgħux jiġu implementati. Biex inżid ma' kemm hemm mistoqsija li għamilt inti Paula u anke nkompli ma' dak li qal Jurgen. Il-partiti tnejn huma ambizzjużi, ifri meta wieħed qed iħares lejn leġislatura ta' 5 snin, irid jara rid joħroġ il-manifest u li jgħid l-expectations ta' jekk wieħed ikun fil-gvern x'jagħmel. Ovvjament il-mistoqsija dejjem tkun alright wieħed bejn rid qgħod attent li bejn il-kliem u l-fatti kif jgħidu hemm baħar xi kumbatti, jiġifieri wieħed irid jara track record preċedenti u naraw ovvjament mbagħad fl-aħħar mill-aħħar kemm lessi dak li ngħidu isir. Semmejt ukoll biex anke naqbad punt mal semmejt inti wara rigward anke l-kriżi, wieħed irid meta tjagħmel il-miżuri qed jgħid fis-sitwazzjoni ekonomika li qegħdin fiha. Tajjeb li nibdew noħorġu il-proposti issa, ovvjament huwa tajjeb, ma nitkellem ġenerali, li l-proposti semmejt tajjeb inti jkunu costed. Imma jridu jkunu long term. Jiġifieri huwa tajjeb li meta kull proposta li toħroġ iridu naraw li l-impatt ekonomiku tagħha ikun pożittiv. Allura ovvjament wieħed irid iħares minn dak l-ambitu ħalli fl-aħħar mill-aħħar aħna xixxiequ kollha kemm aħna l-partiti jixxiequ kollha kemm kbar u kemm żgħar li l-partita li l-gvern, il-pajjiż ikun aħjar mill-llum. Jurgen, għax li semmejt id-debt to GDP ratio fi klim sempliċi id-dejn ikkumparat ma' kemm qed jikber il-kejk ekonomiku. Ħafna nisem barra jgħidu misma' kif il-maduf il-partiti qed iwedu lil ma jisfen il-kulħadd meta għandna dejn illi laħaq livelli rekord imma fl-istess ħin għandna wkoll deficit taħt il-3%. Mela, meta nitkellmu fuq dej, importanti li dejjem f'termini ekonomiċi dejjem nitkellmu debt to GDP ratio u mhux livelli. Jiġifieri dak huwa aspett importanti, il-letteratura hekk turik, l-istudju meta jkun hemm studju jkunu bbażati fuq debt to GDP ratio għax inti wkoll tkun tista' tikkompara pajjiż ma' ieħor. Ovvjament jiena elenkajt diġà qabel illi il-proposti huma tajbin u rridu jsiru, il-costings huma tajbin. Imma fl-opinjoni tiegħi xi ħaġa li tmur above and beyond hija il-miri. Miri illi kull partit politiku li jaspira li jkun fil-gvern irid jagħmel, miri illi. Minti xed tarhom jiġifieri daw s'issa? Hemm, ġifieri ġiex partiti qed jippruvaw joħorġu l-miri tagħhom, però nixtieq nara aktar biex inkun onest, ġifieri il-Ministru Clyde Karwan qabel tħabbet l-elezzjoni ġenerali spjega il-miri tal-gvern f'dak li għandu x'jaqsam termini fiskali u li huwa importanti ħafna. Għax l-ekonomija mhux biss il-GDP imma wkoll il-finanzi tal-gvern qed juruk il-fejn sejra l-ekonomija. Ġifieri kif spjegajt qabel jekk il-finanzi tal-gvern ma jkunux b'saħħithom ħafna proċess tal-manifest ma jistgħux jiġu implementati. Dak li jkun jgħidlek kif b'saħħitu meta Malta għandha rekord ta' dejn. Spjega ftit. Mela, biex nispjegaw daqsxejn dan il-famuż dejn. Għandna bħalissa 11 biljun, 12 biljun dejn. Li titkellem li fuq livelli għajd li intermini percentaġġ of GDP. Mela, li huwa għandha threshold 48% ta' 60% aħna qegħdin ħafna inqas minn dak is-60%. Biex nagħmel referenza għall-istudju li kont għamilt jiena fil-passat, kont qabbilt dawk il-pajjiżi illi għandhom aktar minn 60% tad-dejn nazzjonali tagħhom u dawk inqas. L-analiżi tur b'mod ċar illi dawk il-pajjiżi li għandhom dejn ta' aktar minn 60% l-impatt negattiv jekk nistgħu nsejħulek fuq l-ekonomija huwa ikbar minn dawk li għandhom dejn ta' qas minn 60%. Meta pajjiż għandu dejn ta' qas minn 60% termi tal-Kummissjoni kif stabbilit mill-Kummissjoni Ewropea. Ma strict treaty, le? Nistgħu nsejħulu bħala a healthy environment. Jiġifieri jekk għandna mira illi il-pajjiż ta' 2030 jilħaq l-40% kif elenka il-Ministru, importanti li nżommu ma' dawn il-miri, iva, nkunu ambizjużi għala li Malta jistħoq illa li tkun ambizjuża, Malta jistħoq illa li tagħmel il-pass li jmiss. Imma
dejjem għandna nżommu into konsiderazzjoni il-miri fiskali tagħna. Noel, kemm hu importanti li l-ħaddiema sabiex bħala pajjiż għallu nagħmlu l-qabża li jmiss nisimgħu ħafna di it-taħriġ, il-ħiliet. Bħala pajjiż għandna sfida fejn jitlu ħiliet tal-suġġetti STEM u STEAM pereżempju, ħiliet tekniċi, xjentifiċi, eċċetera. F'dan l-ambitu kollu biex il-pajjiż ikompli allura jimraħ u jikber. Kemm huwa importanti li l-employers issa allura jinċentivaw lil ħaddiema tagħhom illi jitħarġu sabiex ikun hemm dan il-progress. Ara, l-upskilling huwa importanti dejjem f'kull industrija. Jiġifieri li wieħed in-nies ikomplu jitħarġu kemm f'korsi ġenerali u anke fl-areas partikolari jgħin. Apparti minn hekk, l-employer huwa tajjeb ukoll inċentiva. Fl-aħħar mill-aħħar hekk inċentiva l-impjegati biex iżidu l-iskills tagħhom, fl-aħħar mill-aħħar ħajgudanja l-employer. F'dawn l-aħħar ftit snin rajna din il-push kemm huwa importanti li l-industrija issa tagħmel l-industri jagħmlu l-qabża ta' kwalità billi jkollhom skills għaliex għax fl-aħħar mill-aħħar l-industrija f'Malta, kull industrija li hawn f'Malta qed nikkompetu ma' pajjiżi ma' industriji ġo pajjiżi oħrajn. Semmejna l-iGaming, insemmu s-settur finanzjarju. Ta' fl-aħħar mill-aħħar Malta, is-settur finanzjarju f'Malta qed jipprova jikkompeti ma' pajjiżi ikbar, ma' setturi finanzjarji ġo pajjiżi ikbar, ma' setturi tal-iGaming ġo pajjiżi ikbar. U f'ħafna niċċez. L-upskilling fl-aħħar mill-aħħar kumpaniji ġo Malta, all right? Biex jgħidu isma' l-impjegati li hemm f'Malta, l-ewwel ħaġa hemm biżejjed impjegati u hemmhekk nafu li f'dawn l-aħħar snin kien hemm shortage mill-Maltin allura kellna jiġu nies barranin biex jaħdmu biex jilħqu mad-domanda. Issa il-livell ta' skills li għandhom huwa dak li jixxiequ il-kumpaniji, speċjalment barranin u anke Maltin, allura ovvjament wieħed hemmhekk iridu importanti nibqgħu nitħarġu. Semmejt jien anke l-punt ta' id-demand u s-supply kemm hawn domanda u kemm hawn supply tal-ħaddiema. Kombinazzjoni l-bira żort kumpanija u l-issies jgħidu li isma' għandna problema biex insibu nies Maltin. Nies Awċin. Allura jkollhom ovvjament awtomatikament jimpjegaw nies barranin, kemm Ewropew u kemm minn dawk li huma mhux Ewropew. Imma fl-aħħar mill-aħħar kemm il-darba inti iżżid li skills u f'kollox anke rajna fit-turiżmu. Ivri llum anke t-turiżmu qed naraw li min jaħdem fit-turiżmu ikollhom skills kemm ġejjin mill-ITS biex fl-aħħar mill-aħħar nelevaw aħna fl-aħħar mill-aħħar il-prodott Malti f'kull industrija irridu nelevaw dak li semmejt inti. Waqt din il-kampanja elettorali, fl-aħħar snin imma qed intensifika l-argument waqt din il-kampanja elettorali hi ta' l-ekonomija li tant kibret li ovvjament kif qed tgħid inti kellha bżonn u għandha bżonn ħafna iktar ħaddiema u b'riżultat in-nies igergru għaliex qgħu wis in-nies fil-pajjiż. Ikollok min jagħmel l-argument li isma' faċli naqqas il-barranin. Iżda f'termini anke ekonomiċi, jista' il-pajjiż, jiflaħ il-pajjiż b'xi mod inaqqas iċekken il-workforce, il-businesses inaqsu id-domanda li għandhom anka b'investimenti li fl-AI u fl-automation, imma is-sanità ekonomika tal-pajjiż kif tiġi impattata jekk b'xi mod naraw din ir-realtà issir din ix-xewqa ssir realtà u naqsu il-ħaddiema illi barranin, il-ħaddiema ġenerali li għandu bżonn il-pajjiż. Alla ħares. Niġu f'dik is-sitwazzjoni fejn innaqsu il-ħaddiema barranin. Alla ħares. U x'qed ngħid alla ħares għax għandek il-kumpaniji jifqu joperaw. Jekk il-kumpaniji jifqu joperaw, awtomatikament għax m'għandhomx ħaddiema biżejjed, ovvjament ħajkollok l-impatt dak li semma Jurgen il-prodott gross domestiku ħajbda jonqos. U hemmhekk ħejgħu d-dejn, ikollok id-dejn oli u hemmhekk imbagħad nerġgħu nitraw il fuq mill-aspett ta' percentaġġ li semmejna. Alla ħares niġu f'dak li l-importanti li nagħmlu issa l qudiem huwa naraw kif innaqsu xogħlijiet fejn għandek bżonn ħafna ħaddiema. Labor intensive. U morru iktar forsi dak li ngħidulu capital intensive, imma biex nagħmluha jien dejjem ngħid meta inti għandek ekonomija tikber, bil-fors għandek bżonn il-ħaddiema, jekk m'għandekx ħaddiema mill-lokal, Maltin u Awċin, għax qed jaħdmu diġà, da mhux għax qegħdin qiegħda, għax mhux qed jaħdmu, għax qed jaħdmu diġà. F'industri li jixxi huma awtomatikament għandek żewġ options, jew tiddeċidi li dik l-industrija
il-kumpaniji jalqu jew ikkella tuża il-barranin. Isma' ngħidu barranin kemm Ewropew u kemm li huma ġejjin non-Ewropin. Imma rridu noqogħdu attenti għax anke fuq social media nisma'wa hemm bżonn li nieqfu, hemm bżonn li nieqfu jiġu. Ex nagħmlu? Jifqu l-kumpaniji min investa l-miljuni nagħlqu bibi. Ġifieri Jurgi, realment jekk illum ikonna gvern li jiddeċiedi jisma' barranin daqshekk. Għaw space fuq il-pajjiż daqshekk barranin. Mod konkret, x'jiġri? Mela jiena ħansemmi għax bil-fors la jagħtaw il-gżira u ċejjin, u ċi allura bil-fors irid insemmi għal jagħtaw. U se nagħti eżempji. Aħna fejn naħdem jiena nagħmlu surveys mal-intrapriża kif isiru Malta, mis-Central Bank of Malta. Nafx ħatajli. Il-budget ta' rasi. Issa. Għawdex għandu. Xatt minnkom ma għalxin il-proġett ta' rasi. Ħaddiema. Ġifieri, meta tnajdu biex innaqsu l-ħaddiema barranin, l-ewwel ħsieb li ġini f'moħħi easier said than done. U żgur li ma tistax issir xi ħaġa mill-lum għal-għada. Imma rtu kien hemm strateġija tul medda ta' snin. U biex inġiblek eżempju b'għawdex semmejtlek li l-intrapriżi jitkellmu magħna fuq in-nuqqas ta' ħaddiema. Nuqqas ta' ħaddiema f'ċertu skills illi is-supply ta' għawċin, għax inti għandek id-domanda ma għandek is-supply. F'għawdex hemm dak li tissejjaħ low skill equilibrium trip. Jiġifieri għawdex għandu numru ta' gradwati li huwa qoli ħafna illi dat tip ta' xogħlijiet mhumiex adattati għal dawn it-tip ta' gradwati, allura bil-fors inti se jkollok timporta ċertu ħaddiema barranin jekk inti trid li dik l-attività ekonomika tkompli tkun iġġenerata. Għandek diversi setturi bħal manufattura, bħal turizmu, illi biex nieħu spunt fuq Għawdex huma importanti ħafna għal gżira ta' Għawdex. Ġifieri inti ma tistax tqum millum għal għada u tgħid isma' jiena irid inneħħi l-barranin. Tista' inti tagħmel strateġija long term illi forsi gradwalment ċertu xogħlijiet illi mhumiex ta' ċertu valur miżjud biex insejħulhom hekk jibdew jitnaqsu ma żgur li ma tistax issir millum għal għada naħseb. Li nixtieq nżid ukoll ma dak li qed jgħid Jurgen, għandna nitkellmu fuq ħaddiema. Imma għandek eżempjina nagħlem l-università u ġu kolleġġi oħrajn fejn jidħol is-settur finance, accounts, ekonomija. Għandek studenti wkoll li huma barranin qed jażlu Malta biex jitgħallmu. Dan huwa niċċa, din hija niċċa li ma tax jitkellmu fuqha. Minħabba din niċċa fl-edukazzjoni għandek il-vantaġġ li inti għandek lectures li huma Maltin qed jagħmlu l-università kon sorpriż għandek ammont sostanzjali. Minn allura x'ngħidu? Ngħidu l-ħaddiema ma rridux, imma rridu l-istudenti jew ħannaħħuhom it-tnejn. Allura hemmhekk is feasible. Inti semmejt Malta, naħseb Għawdex u mill-ikbar investimenti li samu l-aħħar snin kien żgur il-Queen Mary University of London. Jiena estimajt l-impatt ta' Queen Mary University of London, għandek l-impatt waqt li kienet qed tinbena l-università u għandek l-impatt ta' wara. Din tiġġera il fuq minn 6 miljun euro termini reali fis-sena għall-ekonomija uċija. Ġifieri mhux qed nitkellmu fuq numru żgħir, given is-sajs tal-ekonomija uċija illi again hawnhekk għandek xi ħaġa ta' valur miżjud u dawn ukoll barranin. Grazzi ħafna Jurgen, grazzi ħafna Noel, sfortunatament skadinna l-ħin, imma f'programm fejn dejjem ikonna l-politiċi jargumentaw u jagħtu il-kalmezza li jġibu l-professjonisti wkoll tagħmel kontrastu. U għalaqna l-aħħar programm tal-ġimgħa fuq nota kalma mingħajr ma kellna nies jitkellmu fuq xulxin ukoll. Grazzi ħafna tal-li segwejtuna tul din il-ġimgħa, aħna għandna jumejn break u nerġgħu nagħmlu appuntament magħkom. Break insomma. Ma jarawniex. Sewa, juhdu break minna il-telespettatur. Nerġaw namlu appuntament ma'kom għal nhar it-tnejn. Grazzi, tisliet.
kien hawn din it-tradizzjoni wkoll li n-naxxar huwa marbut ma' Nazaroj mal-insara, l-ewwel insara fil-pajjiż. U l-materjal qed jieku wkoll ċertu idejat li tista' tikkrea. Għax kull materjal pereżempju għandu l-properties tiegħu. Mhux kull materjal jobdi għall-idea li jkollok inti. L-arti tiegħek relatata ħafna ma' Malta. Ħafna ma' Malta, iva, għax għandna kultura rikka ħafna, ġifieri niġi inspirata ħafna minn dawn l-affarijiet. Ingħaqdu magħna għaċ-ċelebrazzjoni tal-Quddiesa kuljum fid-9:09 ta' filgħodu. Mit-tnejn sas-Sibt fuq TVM Plus u nhar ta' Ħadd fuq TVM. Fost il-ġimgħa, it-talba ta' Rużarju tkompli online fuq knisja.mt. Meta nkunu qegħdin insuqu l-karozza tagħna, xi kultant niltaqgħu ma' dawk li huma road checks jew inkella kif huma magħrufin aħjar bħala road blocks.